Ir-raba punt li naħseb importanti mela l-ewwel wieħed biex infakkarkom kien li tirrikonoxxi li għandek problema bil-pornografija, li metti li ħażin, li ma twaħħalx f'ħadd ieħor. Ir-raba punt huwa wkoll li inti verament titkellem ma' xi ħadd li hu responsabbli bħalma huwa s-saċerdot fil-qrar. Li din ħaġa inti tasal illi tikxifha ma' xi ħadd li jista' jgħinek. Ma tkunx magħluq fik innifsek. Mu speċjali fis-sagrament ta' qrar li dak li judnub inti tqerru ħalli l-mulej jagħtik il-maħfra tiegħu u għażisija wkoll jagħtik il-qawwa tiegħu ħalli inti tkun tista' teleb din is-sitwazzjoni fil-ħajja tiegħek. Il-ħames punt huwa biex inti verament teleb il-pornografija huwa li inti tammetti li l-will power tiegħek, ir-rida tajba tiegħek biss mhix biżejjed. Ġvidi mhix xi ħaġa li ħaqum filgħu din jtara jiena mhix ħana l-pornografija llum u taħseb li tagħmilha. Il-will power tiegħek biss mhuwiex biżejjed. Tirrikonoxxi li xi drabi din taħkmek ma jkollokx kontroll fuqha u għalhekk għandek bżonn il-qawwa talla. Bil-qawwa tiegħek biss m'intix, ġifieri li inti tiddeċidi inti u tgħid ħa nagħmilha jien m'intix ħadd tasal waħdek. Hemm bżonn l-għajnuna tal-mulej. Is-sitt punt. Naħseb biex teleb il-pornografija tajjeb tkun taf ukoll it-talim tal-kelma ta' Alla u t-talim tal-Knisja x'inhu dwar is-sesswalità tal-bniedem. Ġwanni Pawluttini m'għandix iċ-ċans irridu ħafna ħin biex nitkellmu dwar din ħaġa. Jitkellem ħafna mit-teoloġija tal-ġisem. Jurina l-ġisem iż-żbuħija tiegħu, il-ġisem kif joħodna ntalla, u aspett tal-ħajja nisranija tagħna fejn tidħol is-sesswalità u l-ġisem li ħafna drabi maħniex nitkellmu biżejjed fuqu. Sfortunatament nħoss li minħabba li l-Knisja mhix titkellem biżejjed fuqu inħalaq ċertu vojt u dan il-vojt flok qed timlih il-verità tal-kelma tal-Alla, flok qed timlih il-verità tal-im tal-Knisja, dan il-vojt qed timlih il-gideb tad-dinja, id-dinja kif trid waslinna il-messaġġi tagħha dwar is-sess, is-sesswalità u l-ġisem tal-bniedem. Mela sitt punt huwa li tkun taf anke tal-im tal-kelma tal-Alla u tal-Bibja dwar is-sess u s-sesswalità. Is-seba' punt jekk int verament itteleb il-pornografija fil-ħajja tiegħek huwa illi tuħu deċiżjonijiet radikali. L-materjal pereżempju pornografiku li għandek id-dar, videos, ritratti, affarijiet fuq l-internet, affarijiet fuq il-computer, rivisti, tneħħihom. F'daw l-affarijiet amputazzjoni m'hemmx triq tan-nofs, tittaqbad u taqta' fil-ħam il-ħaj. Dal ħafna kompromessi ma jwasluna l-imkien. M'hemmx kompromess matnub. Tittaqta' fil-ħam il-ħaj. Il-computer jekk m'intix kapaċi tikkontrolla, illum nafu li hawn programmi li jimblukkawk milli tidħol f'siti pornografiċi. Jekk verament tittaqta' għamilhom. Ħaġa oħra tista' tagħmel hija illi l-computer pereżempju ma tħallihx ġew x'imkien privat. Tħallihx fl-istadi waħdek, tħallihx fil-kamra, għamlu fil-kċina, għamlu fil-living room meta ma tkunx waħdek u jkun hemm ħadd ieħor. Ħalli bekk inti tkun tista' anke tikkontrolla aktar lek nifsek fil-persuni tal-oħrajn. It-tmien punt huwa li titgħallem anke taħrab it-tentazzjoni li tiġik. Jiġifieri importanti li taħsibx li inti daqshekk b'saħħtek li ħataleb it-tentazzjoni tal-pornografija, anke kien persuna reliġjuża ta' u tmur tqerdu tqarbel titlob kuljum, taħsibx li inti daqshekk b'saħħtek. U naħseb irridu nsibu mezzi konkreti kif nelbu it-tentazzjoni li persuna tara materjal pornografiku. Ħantikom daqsxejn jekk ħames affarijiet żgħar wieħed jista' jagħmel biex jeleb id-tentazzjoni, pereżempju li inti żomm computer tiegħek jekk inti internet addict tal-pornografija, ritratti ta' persuni li inti tħobb, martek, żewġek, uliedek, u tgħidli lek nifsek jien ħanibdel il-marti ma' din l-istampa ma' din ix-xena, ħalli jfakruk b'mod ħafna konkret. Pereżempju anke inti kollok pjan illi meta tiġik it-tentazzjoni se tagħmel. Jiġifieri mhux dak il-ħin tara se tagħmel, tkun ħsibta minn qabel sejjer tagħmel, irridu jkunu ħafna konkreti f'dawn l-affarijiet. Tajjeb ukoll issib biex teleb dit-tentazzjoni attivitajiet li lilek jirrilassawk u tuħu pjaċir, jingħaf daqsxejn sports, ftit jogging, hemm affarijiet li verament jirrilassawk. Tittanka titgħallem kif tikkontrolla ċerti emozzjonijiet li jqumu fik ta' ansjetà meta tkun waħdek, ta' rabja, depressjoni, ta' dwejjaq. Għax faċilment jekk ma tkunx taf kif tikkontrolla daw l-emozzjonijiet, allura taqa' fil-pornografija. U titgħallem naħseb ukoll tqatta' inqas ħin waħdek jekk ma tafx tuża il-ħin waħdek b'mod tajjeb. Id-disa tappa eżisti biex wieħed tieleb il-pornografija hija li tagħti ċans lilek innifsek biex taħdem fuq dan il-proċess. Jiġifieri tikollok anke l-paċenzja miegħek innifsek li taħdem tiġġieled miegħek innifsek bl-għajnuna ta' ħadd ieħor
bil-grazzja tal-Alla biex inti tikber. Għati ċans lilek innifsek. U l-aħħar ħaġa naħseb li tista' tagħmel hija illi inti tirbaħ il-pornografija illum. Toqgħodx tgħid illum ħanirbaħha għada ħanaqa, għex ġurnata b'ġurnata, mument b'mument, iġġielet il-mument imma mhix għalfejn tiġġielet kollox f'daqqa. Ftakar terbaħ il-gwerra tirbaħha jekk tirbaħ ħafna battalji. Min jipprova jiġġielet il-gwerra biex jirbaħha ma jirbaħix. Però min jirbaħ il-battalji żgħar jispiċċa biex jirbaħ il-gwerra. Nixtieq ngħid kelma żgħira ftit il-ġenituri għax il-ħin tagħna daqt jagħlaq fejn jidħol din għax tista' tkun problema anke fejn jitlu uliedhom mhu speċjali fejn jidħol il-kompjuter. Nissuġġerilkom ħafna illi ma tħollux computers privati fil-kmamar ta' tfal, speċjali taħt l-età, ħalluhom f'postijiet pubbliċi, waħlulhom programmi li jimblukkaw il-pornografija. Għalmuhom dwar kemm hija il-pornografija qiegħda preżenti fuq l-internet, kemm tista' tkun perikoluża, għalmuhom tħalluhomx fil-għama. Jekk accidentalment titla' xi pop-up ta' xi ħaġa pornografika, għatu ċans li t-tfal jitkellmu magħkom ħalli tedukawhom u mhux jieħdu fil-biżam li jgħidulkom u jibdew iħawdu waħedhom. Importanti li talmu tfal li l-internet jużawa għal skop partikolari, mhux imur jibrawżja, jidħol Google u joqgħod ifittex dak li jridu li jogħġbu, ikun jaf għal xi jsir ifittex u jaf x'qiegħed ifittex. Importanti li jifhmu li ċerta komunikazzjoni jekk tista' tibgħat messaġġ ċempel tal persuna aħjar milli toqgħod tikkomunika b'ħafna chatlines b'ħafna affarijiet fuq l-internet li ma tkunx taf ma' min qiegħed tikkomunika. Ħaġa importanti li t-tfal tal-muhom ma jagħtux informazzjoni dwarhom minn fuq l-internet, minn fuq dan il-direct chatting. Għalmuhom ukoll kif jużaw il-computer u l-internet b'mod tajjeb, b'mod pożittiv, u l-aħħar ħaġa nagħlaq biha x'il-ħin sar, għalmuhom ukoll li ma jiftħux emails minn nies illi ma jafux x'fihom. Tidu tipproteġu l-uliedkom anka minn dawn l-affarijiet. Il-mulej jaqaf magħkom, jagħtikom l-għajnuna tiegħekom, kemm intom li forsi għandkom problema ta' pornografija u anka ġenituri biex tgħinu uliedkom, ħalli toħorġu minn dan l-ingan minn dan id-dnub, ħalli tgħixu l-ħajja sabiħa, il-ħajja ġdida lill-mulej tagħna fuq kull livell fil-ħajja tagħna. Il-Madonna tkun magħkom jekk nagħmlu dan il-mulej naslim. Nirringrazzjak Father Hayden tal-ħin tiegħek u ta' dan it-talim li għoġbok taqsam magħna, jekk Alla jrid aħna nerġgħu nagħmlu appuntamenti ieħor miegħek għal bħallum ġimgħa, infakru l-semmija tagħna l-ripetizzjoni ta' din it-taħdita tixxandar nhar is-Sibt fit-3 ta' filgħodu u l-Ħadd fl-10:09 ta' filgħaxija waqt il-programm Il-Muftieħ tal-Erf. Nitolbok tbarrikna Father dejjem jekk jogħġbok. Qabel ma nagħtikom il-barka xtaqt nagħmel żewġ avviżi żgħar nfakkarkom fil-laqgħa tat-talb tal-mir li jmiss li se tkun fit-12 ta' Mejju, fis-7:09 ta' filgħaxija il-parroċċja ta' Gwardamanġa, il-Madonna ta' Fatima ant id-Dominikani Gwardamanġa, 12 ta' Mejju. Avvisuħur hija li fid-9 ta' Mejju bejn is-7 u l-10 ta' filgħaxija hekk se jkollna laqgħa tal-Pankallawċin li ħassir Għawdex, il-parroċċja tax-Xara fiż-żona tan-Nazzarenu fil-Knisja hemmhekk, il-Kappella tan-Nazzarenu hemmhekk, tibda fis-7 ta' filgħaxija u tispiċċja fl-10, din ħatkun fid-9 ta' Mejju, jidher li jkun is-Sibt filgħaxija għalhekk nixtiequ niltaqgħu mal-Awċin anke f'dak il-mument, mal-Maltin kitban bin irid niltaqgħu fit-12 ta' Mejju. Il-mulej magħkom? Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.